Waqt li kienet jieħu sehem fil-programm televiżiv Disett, il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallija ikkonferma li l-Ministeru kien se jagħmel inkjesta dwar l-livell li seħħ ftit tal-jiem ilu fiċ-ċentru ta' detenzjoni f'Ħalfar. L-NGOs talbu inkjesta u jiena naħseb biex anka kulħadd ikollu moħħ seren illi effettivament iva issir din l-inkjesta biex nkunu nistgħu naraw. X'tip ta' inkjesta? Firmi tista' tkun inkjesta ministerjali jew inkjesta anka maġistrat. Fl-irvel ta' nhar il-tlieta kienu voluti immigranti minn Niġerja u mill-Ghana li ma natawx protezzjoni u kienu jistennew li jintbagħtu lura. F'ġieħi trasparenza l-Ministru Malli jaċċetta l-proposta ta' xi qdiet non-governattivi li ssir inkjesta fuq dan il-każ. Il-Ministru żied jgħid li b'kollox kien hemm 900 immigrant li jistgħu jintbagħtu lura, iżda s'issa m'hemmx il-mekkaniżmu f'postu biex dawn l-immigranti li issa effettivament qegħdin f'pajjiżna mod illegali jintbagħtu lura. Fuq dan l-aspett qed issir pressjoni u ser tkompli ssir pressjoni fil-Kunsill tal-Ministri ta' nhar it-Tnejn illi ġej. Bil-Gvern Malti jkompli jinsisti sabiex l-Unjoni Ewropea toħroġ id-dokumenti meħtieġa biex dawn l-immigranti jkunu jistgħu jivvjaġġaw lura lejn pajjiżhom. Dwar il-politika ta' detenzjoni, il-Ministru Manuel Mallija qal il-perjodu ta' detenzjoni se tibqa' ta' 18-il xahar. Mela, ħanibdew minn hawn, id-detenzjoni importanti. Importanti għas-sigurtà ta' pajjiżna. Dawn in-nies qed jiġu minn ċertu pajjiżi mingħajr dokumentazzjoni. Min huma dawn in-nies aħna ma nafux. Mela aħna f'din id-detenzjoni anka għal dak li huwa mart, għal dak li huwa anka sigurtà. U għal dak anka li huwa u jista' jkun inti ċertu ċelloli ta' ċertu nies li jista' jkollok hemmhekk li jista' xi ħadd ikumbathom għal xi skop ulterjuri. Mela għas-sigurtà tal-Istat Malti, għal kull ċittadin Malti u għawċi hemm barra, id-detenzjoni għalina nibqgħu ninsistu għalija għax hija importanti għas-sigurtà ta' dan il-pajjiż. Waqt il-programm Disett, il-Ministru Manuel Mallija tkellem ukoll dwar il-liġi tal-Parole li ġiet fis-seħħ taħt dan il-Gvern wara l-Gvern preċedenti minkejja kien għamel il-liġi baqgħet ma' azzjoni. Is-sistema tal-Parole mhux qed taħdem kif suppost għaliex għaliex il-Gvern preċedenti għamel il-liġijiet però m'għamilx l-istrutturi. Inti hemmhekk għandna bżonn li jkollna aktar psikologi, aktar social workers, għaliex? Għax qabel ma tingħata tal-Parole inti għandek an Offenders Assessment Board li da jagħmel l-assessment tal-priġunier u jagħti rapport lill-Parole. Però nista' ngħidlek huwa illi taħt gvern preċedenti għalkemm daqqajna trombi tal-Parole ma ħareġ ħadd bil-Parole. S'issa ħarġu 4 bil-Parole, 17 ġew rifjutati u hemm applikazzjonijiet pendenti.